Il-heavy fuel oil se jispiċċa minn pajjiżna u b'sodisfazzjon il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Konrad Mizzi, ħabbar li daqshekk se jinxtara mill-Enemalta. Forsi qatt ma semmejniha di, però l-aħħar konsenja ta' żejt ta' heavy fuel oil waslet propju l-aħħar xirja kienet f'Settembru li għadda ta' dax-xahar. Dik tkun l-aħħar xirja. Dik l-aħħar xirja li nxtrat min-naħa tal-Enemalta. Fil-programm Pjazza fuq One Mizzi nota kif ix-xogħol fil-powerstation tlesta kollu u l-floating storage unit l-LNG armada dalwaqt jasal Malta. Fl-ewwel ftit ġranet li jasal Malta se jkun hemm dak li jgħidulu drills. Ġifieri u jidħol fil-port u Transport Malta se jagħmel ċertu numru ta' simulations. Se jieħdu simulation tal-agħar tip ta' storm. Mal-tempata qawwija ta' parsi biex jaraw. Ekku, dik li ssir 1 in 100 years biex ngħidlek. Il-Ministru Mizzi spjega li b'ħidma minn esperti internazzjonali din il-faċilità se tkun l-iktar waħda sigura f'pajjiżna. Li hija aktar safe nkun onest miegħek mill-installazzjonijiet preżenti li għandna taż-żejt. This is a very safe installation, hija state of the art, għandha l-mitigation measures kollha, leakage prevention. Fl-aħħar nett se jkun imiss perjodu ta' konsultazzjoni pubblika sabiex joħroġ il-permess operattiv li jiżgura li kollox jinsab f'postu. Se jkunu ppubblikati wkoll id-dokumenti kollha relevanti, inkluż studji ta' sigurtà u ta' taħt il-baħar. Dan kollu qed isir fl-istess ħin li bdew it-testijiet fuq pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija.